għandu l-aqwa opportunità li fi ftit ġranet jidher quddiem il-Public Appointments Committee, il-kap tal-Oppożizzjoni, se jkun hemm il-Kummissarju tal-Pulizija nominat u jagħmillu d-domandi kollha. Ekk jaġobkom. Ekk jaġobkom. Ħanisma' l-Prim Ministru, smajna kulħadd. U jagħmillu id-domandi kollha. U jagħmillu d-domandi kollha. X'beħsibu jagħmel, inkluż dwar il-każ li semma issa dwar l-ex-Kummissarju tal-Pulizija. Daw domandi rilevanti li l-Oppożizzjoni missa tagħmilhom imma li sallum meta tgħid li se tabdika milli tagħmilhom. Fil-mument li aħna f'dan il-Parlament nibdew niddibattu dwar l-ex-Kummissarju tal-Pulizija f'dan il-Parlament, se tkunu intom li waqqaftu dik l-investigazzjoni. U dik hija xi ħaġa li ma rridux. Sur President, aħna nemnu, Sur President, aħna nemnu fil-qrati tagħna. Jien għandi fiduċja fil-Korp tal-Pulizija wkoll. Jien ma rridx biss li f'dal pajjiż nibqgħu nitkellmu biss bħalkom dwar investigazzjonijiet. Jien irid nitkellem illi fejn investigazzjoni tagħti lokal prosekuzzjoni, dik il-prosekuzzjoni issir u wara li ssir il-prosekuzzjoni l-qrati jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Ejja nħallu l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu l-ġudizzju tagħhom fil-mument li dan il-Parlament nippruvaw nikkonvertuh jew f'Korp tal-Pulizija jew f'Qorti nkunu għamilna l-ikbar żball istituzzjonali li nistgħu nagħmlu.